Bdiet il-maratona ġbir ta' fondi oħloq bis-sima li qed issir għal 17-il darba. Il-ftuħ tagħha sar mill-President ta' Malta George Vella u l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles J. Scicluna. Għal din is-sena din il-maratona se tkun qed tiġbor fondi għal persuni fqar fil-Peru. Fost diversi proġetti li qed isiru f'dan il-pajjiż mill-missjonarji Maltin hemm il-bini ta' skola, klinika, razzett u ma jistax jonqos ukoll li jinbnew djar minflok dawk tat-tafal li għandhom bħalissa. Din is-sena se tkun waħda speċjali għal żewġ raġunijiet kif jispjegana Father Luis Mallija. Dis-sena entużjasti għal żewġ affarijiet kbar li nixtiequ verament immorru tajb biex ngħinu. L-ewwel waħda hija l-Peru għaliex wieħed minn sħabna sar isqof ta' Huancane huwa post remot ġdid bħala struttura inkwantu ta' djoċesi u prelatura kif eżattament issejjaħ u daħal biex jibda mill-qiegħ. U allura nixtiequ li kieku dis-sena ntu ħajnuna speċjali ħafna. Tina ħaġa għandna post ukoll remot ħafna il-Filippini. Qed niġbru żgħażagħ anke biex nedukawhom fil-kultura, fl-edukazzjoni, f'tantu tant affarijiet, imma b'mod speċjali qed tinħoloq orkestra kbira immens u sabiħa ħafna. So l-għajnuna tagħna nixtiequ li tasal sehem ħalli daż żgħażagħ ikollhom futur sabiħ. Waqt din il-maratona se jkun hemm esibizzjoni minn 9 artisti. Kull artist se jkun qed jagħti b'donazzjoni waħda mill-pitturi tiegħu biex jinbijaw waqt il-maratona oħloq bis-sima. Barra dan kollu għal din il-maratona se jkun hemm numru ta' attivitajiet għaddejjin. Normalment hawnhekk ikun hawn ħafna sfin, kant, spettaklu, jiġifieri ma' diskussjonijiet, imma din is-sena xtaqna nenfasizzaw ħafna fuq il-features li għandna. Għandna 50 feature oriġinali li ġbidna dal-aħħar ftit xhur, kemm il-Filippini u kemm il-Peru. Għandna il-song hija kompletament ġdida, dis-sena kellna il-grazzja biex ngħidu hekk li l-Philharmonic Orchestra ta' Malta jakkumpanjaw bil-ħoss il-lirika li kiteb Father Pieru u l-mużika li kiteb Father Karm. Il-maratona se tibqa' għaddejja sa tmiem il-ġimgħa b'diversi attivitajiet differenti f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera.